Illum ħanamlu gnocchi bl-irkotta. Platt ideali bħala starter għal xikla tajba. Ewwel perċezzjoni li biex tikol tajjeb trid tonfoq ħafna flus. Mhuwiex il-każ. Illum il-platt li ħanamlu huwa tajjeb kif fit-toma u kif ikollha saħħitna u importanti li nibqgħu fil-budget tal-buttana. Biex nagħmlu l-gnocchi għandna bżonn l-irkotta l-importanti nixxuttawha sew mill-ilma. It-tqiq, ġobon parmiġġan, għandi bżonn 3 bajdiet u wkoll ftit noċe moskata. Magħhom ħanagħmel salsa ta' dam li għaliha ħanuża żejt ta' żebbuċa, basal u tew, ftit ta' dam ċeri u wkoll polpa ta' dam. Ħanibda billi ma tqiq ħanħok ftit noċe moskata friska. Ħanżid il-ġobon parmiġġan. Ħallat. Importanti li jkollkom idejkom notfa u tissu tużaw idejkom biex ħawtu. L-irkotta rajt neħejtilha l-ilma sew. U ħanħawwad. Ħanżid bajda sħiħa u wkoll żewġ isfra. Issa nissu nkomplu nħawdu sew sakemm niffurmaw l-aġina. La darba taqgħet l-aġina nissu naqdu ftit minnha hija tibqa' radba. Però tissu tgħinu bi ftit qiegħ oħra, anki speċjalment biex tiftħuha. Nirrumblawha. L-aħħar dawra ħantijilhom furketta għalli f'istess ħin ikollha anke dak id-disin fuqha. Issa nqatta l-gnocchi kemm jista' jkun indaqs. Mela malajr ħanamlu it-salsa għal magħhom. Taġen fuq in-nar. Nibda billi nqaxxar tewma. Waħda, tnejn, ftit żejt. U nitfgħu t-tewm bil-mod jibda jsir. Sadattant nqatta l-basla għal magħha. Nqatta wkoll it-tadam frisk. Ftit bżar u melħ, imħallat lill-lest. U la darba l-basla tibda tirtab huwa l-mument fejn nżidu it-tadam. Min irid isir il-konserva jista', però jibqa' iktar b'mod naturali. Tistgħu wkoll iżżidu iktar tadam frisk, speċjalment meta jkun dak it-tadam artab kbir sabiħ li jkun fih ħafna ilma, u wkoll nevitaw il-polpa tat-tadam. Ħansib ftit melħ u ftit żejt fil-misħun. L-gnocchi mala jisiru. Ħanaqbad u ntella. U ħanżid mill-ewwel mat-salsa tat-tadam. U hekk huma l-gnocchi lesti fi ftit ħin. Li tistgħu wkoll tippreparaw l-gnocchi minn qabel. Jiġifieri tagħmlu l-aġina tħalluhom bħalma qulthom jiena, stivati boleti,
u mbagħad meta jasal il-ħin, kemm tal-lihom. Ejja nservu. Jien inħobb nuża dak in-naqaħwa għall-fliski, jekk ikolkom użawhom. Ftit żejt ta' żebbuġa. U lessa l-ikel.